Oavsett, oavsanna all weekend jag har och ärtjajna man all min annan habib till dig. Tandes jobb är det här. Hallin, nej. Kära Ali. Tandes namn. Jag tänker lov. Vad saltar du? Jag har shopping board. Jag bara tillkar och tar och tar och tar. Det var milch. Kallem, ej till om ni, ej till om. Skåsande där tjej, ma kultant tischer det kul hat li tischer där tjej skormenta. Apparentament, kenem shahat, abat jag så matri och OJ och telefon och borsla. Kära. You coming with the talking? Anzi, ne preparon biex ikunu lesti għalik, jaħasra. Dak li jkun. Għandix namel, għandix namel. Lu jindinem ħabriki. Isma, sa dattan, sinjuri, ħantikom daqxej fuq xie xtaħsbu, ma tajjena u tajjena u naqxej raskom minn saħibna ta' s-sikina fidu. Illum il-ġurnata, il-Brazawla, issir mill-li ma tibtalaħam, mill-majjal. Mil-muntu jew miċ-ċanga. Il-Brezawla. Issir, mill? Mill-liema. X'tibta liħam jintuża liha? L-lum iġan kif issiba? Ta' fani li. Ftakru fiha ħarsu lejha maġina waraw daqsxejn x'tibta anki ta' kulur. Tinsew x'l-SMS irbatuh fuq 5061 5016 jisbew 58 cents. U tirbħu ikla ngrazzi lil Aaron CityVolt, voucher Mount Maple u hamper Protti President valur ta' 82 euro. U jekk mhux biżejjed, forsi fl-istess ħin komplinejt. Ġejja bomboħra. Jilħaq jikkalma sieħed għal xejn jidher aħjar. Le, issa itlu fuq Facebook, segu l-istruzzjonijiet li ntukom biex tirbħu ħafna u ħafna flus, tinsew x'rebbaħna affarijiet kbar dis-sena. Ħajibda, iqab. John, għajt n-nessessi, ħalli. Ma jemnu euro valur tal-legali, jitlu fuq il-pagġna. Għaxi kħu għadu fuq eksejr. Għaxi kħu għadu fuq eksejr. Għaxi kħu għadu fuq eksejr. Imma nemmux kollox, ħanajdu. U waqta għala għarra. Ejja, ħanibdew, ejja, ħanibdew. Sanajdu l-om, sanamlu jew. ċatamiex, ċatamiex. Mela, jiena ser namel ftit kebabs bil tat-tiġġieġ bil-jogurt, kif ukoll bil-Greek yogurt, anzi, u kif ukoll wara sanamlu pudina bil-ross. Għanna l-espert fuq naħal oħra tal-pudini jissa jgħidinna daqxejn. Għanna d-dwar tal-tikbar pudini omlets. U jinti si biex. Jena naħseb aħjar tibda tkewes. Jena t-noddu l-ħaxix, ma nistax nitkellem għal-is. Proset. Jena bibti, jena ħana mellew l-plat, għamura ċaħġa, ingredienti sempliċi, pero kultant is-sempliċi ma wxie sbaħ minnu pal mejdu. Ħan għamel risotto bil-barli, tajjeb, bil-klin u bil-lews. Bkul parmiġġan, ġifieri plat hekk qabel jidħol is-sħana tas-sajf. Ngawduha x'issa ebni. La ma rridu nibdew issa morru għall-idea iktar sajfin, iktar plati. Le, flok ħan uża butir normali, pero ħan għamlu vegetarjan, ħan uża. Għax taħseb jiġi tajjeb kisa ħin la, da. X'inhu? Naħseb jiġi tajjeb la, kisa. Iva, jiġi tajjeb. Issa, ovvjament ħan uża l-parmiġġan jekk urruża hekk għan nevitawh. Però, ġifieri, però mbagħad fih il-bajt, era. Mela, borma li tisħon, hekk huwa għandi il-marġerin. Nibda billi nitfa' dik il-marfa marġerin għajnu biftit żejt għaż-żembuġa wkoll. Ma nibda b'dik it-tuqlija ħafifa, però magħha fil-bidu ħanitfa' wkoll il-lews. Il-lews elħaq farraqtu. U mużajtux kollu, ma tfajtux kollu, ħallejt ftit minnu għadu sħiħa hawnhekk, il-għaliex imbagħad ħanħalli ftit iktar lejl aħħar biex jibqa' iktar qarmex jekk ħanitfgħu mill-bidu u ħajsir f'dak l-istuffat, ovvjament ħajxarrab u mhux ħajibqa' iqarmex. Allura nippreferi nħalli dik in-naqra biex jibqa' fl-aħħar. L-klin hija ħwawar pjuttost saħħitha u hija waħda minn dawk il-ħwawar li jiena. Normalment preferi nifaħħa fil-bidu. Ħanej, ħa, tajtek bċa karrottu.
bħalfnik mela. Kollna nieqfu għax iddeċidajt li nal-karrottu. Għal-klub. Mela, ħanqad tal-klin u għal-ġfaw. Issib għandkom ma kontent nidilkom, hemm ħu għawar, palmu għafejna, finna nieħ eżempju, jew il-ħaba, il-koriander. Dawn nippreferi nfaħħhom lejn l-aħħar, però bħal-klin, ħassata. Daw jitlu fil-bidu għaliex huma pjuttost għawar b'saħħithom jifilħu t-tissira x'taħseb ħajbti. Taqbel miegħu ġonaw? Laqqa so. Jiena għal jenat għaw nipprepara u ma tantx kas xaħ. Insomma, ħarab minna, ħarab minna. Jiena t-nipprofan qabbatkom mi, let naraħli mux għati kasi. Għalli xet nipprofan. Għonna kifan qabbatkom. Mela. Illum ġajt bio mejn. Indunajt. Mill-ewel ma li daħal qasik kalkolana. Xej, kargat ħalt. Daħal għal-karotti għal-ħaxix li t-għatta. U tija kadu ġejn. Ija. Mela. Is-soltu nuża nħobb nuża kurrat ma' riżotto. Dal-każ ma' dal-riżotto tat-tadam, preferejt immur għal-basal. Użajt il-basal bajdani hawn għandih ċans jerħibti. U mbagħad bħal dejjem. Tajjeb, għandi l-barli l-barli tfuh daqsxejn taħt il-passatur taħt l-ilma natfuh sew, tajjeb. Għalluħ daqxej jixxarraf, un-bad, ekkun nissaw nsedu hemmek. U bħal dejjem, inħawduħ daqxej qabel naqduntu il-likwidi tijaw. Laqqas imbit jinħalti, ħanħalli vera nutra, vera ħanħalli ħnit. Għandi żewġ ta' damiet, għażilthom daqxej kif taqbad tgħid. Għaliex nagħmel eżempju b'xi ħadd, però rotob. Tajjeb. Daqxej. John, rotob. Għalijet, jgħaj. Isma, John, inti taħseb li mhux ħed falu l-imbit għax ir-reċetta m'għandi bżonn, jew għax naħseb. Ġa sab triqtu. Naħseb, hekk naħseb ukoll. Mela. Ġed naraħ naqa, martajn. X'inhu? Le, orrajt, fet, nekk. Kompli, mhux intellu. Skużawna l-interruzzjonijiet, qed naħdmu fuq għalli nitfolhom il-mikes. Mela, kull serva. Doppju tjara, qed ngħid tara hi. Hop rajtu. Dak suppost waħda tafa, tafat nejra. Nejra, eh. Nispera li tfejtu il-mikrofon saħħu. Ħanqatta tadam biċċiet imdaqsin. Unżidu, u sal-għattant u koll, il-ħak saħħan ftit stok tal-ħaxix, tajjeb, imħallad bil-passato. Passato tal-tadam, veri ġus tal-tadam, biex insajruħ fih. Importanti, ovvjament, li jkun sħun. Pal meta tagħmlu, praticament ħankompli, pal meta namlu riżotto normali. Però minn warajja, għal seħibna ġun. Ġun, ġun. Fidejja, mela, issa jidħol issa jfuż minn il-barbecues. Għajmin għadu f-tikmini, pero għatmu tarbu. U l-barbecues issa sa' l-sena kolla ta'. Tista ta' għamil eżat. Mela, li ser namlu, għan għamlu kebab stat-tġiċ, pero ser namlu l-om il-marinade bil-Greek yogurt. Din, għan listu il-marinade u nitfaw it-tġiċ ġofija, l-importanti li tħalluwa ġo l-marinade għall-inqas mill-inqas sa'tejn. L-aħjar li tistaw tagħmluha mill-lejl ta' qabel meta tkunu se ssajruha. Ħanibdew bl-ingredjenti għall-marinade. Mela, għandna l-Greek yogurt, kif qed taraw fuq l-iskrin ukoll għandkom l-ingredjenti kollha li ser nużaw. Issa tidfgħu l-Greek yogurt hawnhekk. Nżid ftit ieħor. Ħadd naraħ ftit. Issa kif ukoll aħna ser nużaw is-sider tat-tiġiċ illum, però ukoll tistgħu tagħmluha bis-siq tat-tiġiċ ukoll li għandha toma iktar rikka nara mill- U hemm ċans li tinxif lekin inqas ukoll. Ukoll għax peress li kollha ftit ċaħam dak ftit ċaħam jgħin ukoll biex ma tinxifx. Mela nitfgħu il-jogurt taw ser inżidulu ftit żejt taż-żabbuġa. Jiena lekk inżomm nidhem preparata s-sajb ġon. Aha. Dik inna għaxaħan fuq idem inżomma. Ija, jiena wkoll. Dissen qed nilqalu, qed nipprova għaddaq xej attent, però. Nil, isu tub iksar. Vera? Mela ħej. Qed tieħodha bis-serjetà, ġiddieta. Eh, mela. Ftit bżarru melħ, mela. Issa ser inżidu l-ħwawar. Għandna ftit paprika. Dil-ġimgħa nilqgħu. Mit-tarax ta' Kastilja ġabruh.
Għalix. Tala jitla ħajġri bħalta Sylvester Stallone. Eh, u jibda jgħat Adriana. Tala fuq jgħat kemm jifla. Ma nafxaq, għodu paċenzja bihom. Ma konx nafli ju, ġifiri, għanna ftitċili. Ma nafxaq bat nejdilkom, jemnuni. Tħoċ tistis, għani. Garlic. Ħalluni, blak lim. Ftitewum, ftit lumi u koll. Issa lumi, ovvjament, tistgħu tużaw tal-pakket kif inhu hekk, jew inkella tistgħu taslu lumi frisk ukoll. Issa, għandna wkoll bżonn ftit konserva, ħallimtu għad dik il-kulur ukoll. Kif ukoll ħan użaw ftit kannella, ovvjament tafsu x'ħafna fuq u għaliex il-kannella. Jiġi kannella ħafna. Dominanti to. Jiġi dominanti. Fil-fatt il-kannella jaħraq l-grid make, jekk tagħmel ħafna, vera. Iva always qawwi. Mela, nħawdu kollox fl-imkien. Sadi, la trid tiġi immerqa ħafna. Ġifieri il-konsistenza tal-yogurt Greek iktar kremuża. Iktar kremuża. So ħataqgħet aktar. Issa, jiena hawnhekk qed tiġix preparajtu mħabba ħinijiet diġà qattajtu kubi kif qed taraw hawnhekk. Alright, ħanitfa'. Kubotti m'għamilhom ġurnejn. Nitfa'h fl-imkien. Issa. Li ser nagħmlu nħawduhom fl-imkien. Issa di hemm żewġ modi nippreferi li nitfaħħa dirett hawnhekk. Għax aħna wara se ngħadduhom ħanagħmluhom fuq l-skewers kif qed taraw fuq l-iskrin. Ħanagħmluhom hekk. Issa jew tagħmluhom qabel imbagħad titfgħu il-marinade fuqhom. Jew inkella titfgħu hekk, jekk ħadd titfaħħhom hekk, ovvjament ħajkunu aktar ħajjieħdu t-toma minn kull imkien. Li ser nagħmlu issa nħalluhom ftit joqogħdu hekk fil-friġna tuhom ovvjament, inħalluhom kif għattilkom mill-inqas saqtejn jew mill-lejl ta' qabel. X'in jgħaddi l-ħin ovvjament ħanitfgħuhom fuq l-skewers hekk, imbagħad se nitfgħuhom fuq il-grilja. L-importanti ħafna meta nsajruhom fuq il-grilja, nużaw grilja taħraq u kif ukoll ma neqilbuhomx qabel 4-5 minuti għax peress li l-yogurt jeħel mal-grilja nissugraw li nqattaw it-tiġġ kollu. Ekku. Alright, minn miss fidejk? Fidejja, mela. Mela, inti semmejt il-barbecues u jien għattilkom li l-barbecues illum saru jintużaw s-sena kollha għaliex prattikament il-forma tal-barbecue mbiddet u tinsab illum anka fil-ftieħi jew għandu l-bejt armat, ġifieri sar pjuttost delizzju illi issa jerda tip tekel fid-djar ukoll illu. X'għandek nik? Xi dajsa barbecue. Dajsa fix-xitwa li hemm bad nik. Ma' minni nik. Mhux it-temp kollox ikun fis-sajf toħroġ. Jiena minn ħaddi fil-fatt ħantikom żewġ riċetti. Waħda minnhom li hija adattata ħafna għal dat tip ta' tisir, għal tip ta' barbecues. Għaliex ħanagħmel insalata tal-aġin, ħankun qed nuża aġin samrani, mhux ħankun qed nuża l-aġin normali. U l-whole grain pasta u għandi taħlita imdaqsa taħwejjeġ. Xejjeġ. Ħataħseb. Għalfej qed ħares lejja, għalfej qed ħares lejja b'dak il-wiċċ. Isu jien tortija jek. Ja ħasra. Jew rid naqlek minnha. Hekk provajdi. Dejjem ma smajtux jieħdu paċenzja bina. Thank you, Nick. Ħankomplimenta. Mela, l-aġin. Ula bil-mike, forse ma nistemax. Ara, jien għoddejt isu xi 723 biċċa ħaxixa. Tajjeb, tajjeb. Iġifieri Armanov skilu ħaxix, irid ikollkom 723 biċċa ħaxix. Jekk ma tilifkomx l-ewwel għalkom għandu l-ħwejjeġ fuq il-mejda tilifkom issa żgur. Mela, żejt taż-żebbuġa. Li ħankun qed nagħmel, ħankun qed naqli l-ħxejjeġ ftit. Għaliex ovvjament jekk nippruvaw nagħmlu stir fry mhux bwok u mhux bifjamma qawwija bħalma jkollhom lejxin restaurants huwa diffiċli ħafna, allura importanti jkollna taġen li tinsaħnuh u hekk jista' jkun l-ħxiex naqluhom ftit. Hawnhekk għandi taħlita li qattajt julienne aħna nsejħulhom fi strixxi, għandi l-kurrat, għandi l-spring onions, għandi l-qarabali wkoll għandi ż-żukkini. Hawnhekk għandi żewġ tipi ta' bżar ukoll, għandi żewġ sinittehom li issa nitfgħuhom hemmhekk. Meta jkun hemm iż-żejt jaħraq flimkien mal-ħxejjex, mhux waħedhom għax inkella jinħarqu u għandi wkoll ftit ginger li ħajtuha daqsxejn toma orientali. U qed ngħid li ħanagħmlu wara daqsxejn toma orientali fuqha biex nispiċċawha ħankun qed nużaw dat tip ta' marinade li għandi hemmhekk ilma, zokkor, soy sauce, daqsxejn sherry vinegar u fih ħan immarina biċċiet tas-salamun. Aktar tard nimmarinawhom ħajservew ngħidha kisħin, però l-aċidità tal-ingredienti f'dak il-marinate ħajsajjar li s-salamun. Nibdew billi naqlu l-ħxejjex. Kif qed tilkom,
tfajt il-ginger, tfajt s-sinna tiegħu u nibdew bil-bżar. Ir-riċetta l-oħra, sal-attant, xtaqt ngħidilkom x'ħankun qed nagħmel, xi kemm ikun qed insajrih xejjex, ħankun qed nagħmel xi ħaġa li forsi mmissjajna daqsxejn li mmorru nikluhom issa barra minn Malta. Ħafna drabi dawn huma siċċjati ħafna masqallija, fil-fatt huma tip ta' pasticċerija, rosticċerija, u ma dawk it-tip ta' pizzets, ikunu magħluqin. Jobb it-salzett, jobb xi skamorza. Dak it-tip ta' ġina, hawnhekk għandi la ġina lesta. Dak it-tip ta' ġin però li ma fiex kun bid-dieta għalihom. Sfortunatament għalik leni. Għalik ma jgħoddux ilhom ħabib, jiddispjaċini. Ħa nagħmel xi tliet tipi differenti, ħa nagħmel ftit bit-tadam u bl-inċova, ħa nagħmlu oħrajn mimlin bil-perżut u l-iskamorza, nagħmlu forma ta' ravjula daqra kbira, waqt nkun qed nagħmel oħrajn fejn ikun tnuża t-salzet u ndawru l-aġina miegħu b'din it-tip ta' aġina li għandi hawnhekk qiegħda tistrih. Bħala ħxejjex issa nerġa' ndur għall-riċetta tal-aġin. Il-ħxejjex li ħankun qegħdin nużawhom f'insalata. Ovvijent rridu jkunu saru, però mux li nġibuhom missjoni n-iżżejet, ma jidux kunu overcooked, għalix ovvijament il-kulur nitilfuq u dik in-naqra żgħira tqarmex il-ħaxix importanti li jkunu wkoll. Il-ħaxix iktar kemm insajruh, iktar qed nitilfulhom in-nutrijenti tiegħu. Nej qed nitilfulhom il-gost tiegħu. So insibu triq fin-nofs ħalli kemm jista' jkun noħorġu t-tomit tajbin mill-varjetà ta' ħxejjex li għandi din ir-riġetta. Ħankompli naqli ftit jiena hawnhekk ħamur r-reklami, nkompli għaddej bit-toqlija ta' ħxejjex u mbagħad taraw iktar tard x'inkun nippreparajt. Ħamur r-reklami. Tajjeb wis, jiena pratikament għavolja m'nixxi wieħed xi feng bi katadam, però nieħu pjaċir meta tibda xom di riħa ta' tadam tiela u l-klin l-istess ħin. Għamet taraw il-barli għabat jikber għabat jisir xi ħaġa bil-ħal tistgħu tagħmlu forsi tvarjaw għadi riċetta li tajkom iktar kmieni. Jekk forsi għadkom xi soppa tal-ħut, tistgħu tużaw lilu lila bħala bażi biex issajru l-riżotto fiha. Jiena għamilt taħlita ta' stokk tajjeb u passat ta' tadam. Inkom il-flok tistgħu tużaw forsi xi soppa ta' trab forsi biex tagħmlu ta' konvenjenti għalikom. Tajjeb mela, ħa nagħmlu t-tieni riċetta għandi taġen hawnhekk għaddej jisħon għandi li sweet potato tistgħu għat-tawa u sejruha forsi xi ftit misħun u mbagħad insidwa fl-aħħar jew nkella. Forma ħana mef dal-każ aħsluha sew għat-tawa ovvjament mhux kbira iż-żejjed. Tajjeb u tistgħu titfa' wassir mill-ewwel fit-taġen. Tejn huwa b'daqsxejn żejt mela għaliex is-sweet potato mhijiex bħal patata minn dorin nieħdu patata l-bajda imma s-sir iktar malajr. Jiġifieri nistgħu nsejruha faċilment iktar. Ġo taġen dirett mela. Ħana qlibilkom li biex nagħmlu l-ħaj iktar faċli. Jekk nollulu hemm. U dak imbaxxulu hemm. Meta nkun sejjer hekk, niftakar f'sieħbi forsi ftit jafuha minnkom li l-ħabib tiegħi Erin kien DJ fi żmien, kien iduq diversi diskoteki u meta nkun qed nilaqek nibda niftakar fih. Meta ċajt jew. Le, qed nistenna. Qed nistennik twiet bulura jiena. Ejja. Jgħidu li kien huwa li beda rejn parti jisaw Malta. Anke biża kont jenni. Ukoll. Tajja mela, dak id-daqsxejn ta' bżarhom il-ħemmek isin. U ħa nagħmel it-taħlita miegħu għandi daqsxejn ta' brunġiela ħelwa. Brunġiela ħelwa ġi brunġiela gustuża, mhux taħsbu li hawn xi brunġiel ħelu wkoll bħalma u l-patata. Ġieli morti biża ni. Le, però ġieli tlaj ġo karozza jisim għall-istess mod, jo nafx hekk kemm iżin. Sal-karozza biswasa. Imma kif, fin kun qed tikkelmu bis-serjetà kbira. Mela. Ħanqatta wkoll li t-zucchini.
Sameta tagħmlu dat tip ta' toqlija, provaw. Għattaw kemm issa jkun il-ħxejjex, ħalli ma jkunux l-istess forma, però realment ikun dejjem l-istess daqs. Tajjeb. U ħallejjem, jekk ikun ħaxixa li iddum iktar massir, ovvjament ma tibdew biha, ħalli l-importanti li lej l-aħħar kollha jsirun daqs fl-istess ħin. Mhux il-fowk kollox ġotaġen tajjeb. Imbagħad xi ħaġa donejja, xi ħaġa għada lura, mhux xi ħaġa saret ħafna. Mela, tajjeb dawk il-ħxejjex ħajt l għomek li jibda jisir dik u għan għamlu dribiċ ta' xol. Għandi dal-ħuta unek, etnu sa dal-ħejk, tisar użaw lampuki, tisar użaw għorsi xie ċerna, kwalunkwe ħuta, u għan għamlu t-taħlita. Gold, mela, tista' użani? Nispera li smajtu minni u fejtu l-majk. Jinn naħseb tajba tiġi. Tajba tiġi. Anka ġon jaqbel miħi. Eħe, tajjeb, so għas majtu Iva pal maqli nerin, tajjeb li l-ħuta fl-axħar tiġi golden, tajjeb. Tiġi sabiħa debija, u dak huwa dak li għandna f'moħħna nagħmlu. Mela, mal-bajt għan nżidu tqiq. U għandu wkoll ġobon. Nagħti ġobon maħkub. U pratikament diħadkum dik ngħidu l-better tajjeb għan għaddu il-ħut minna. Biex imbagħad għan għaddu għam għal-ġotaġen. Għamen nissan tjera xej fuq għaw kol jien biex teħel il-taħlita. Għavol jgħam. Mux pal metta ta' għaddi, metta tamlu taħlita ta' jieb tamlu it-tqiqa liħ u bajta liħ. Important li tamlu proċess, ovvjament, id-daħlu l-fuċ fit-tqiq. Pero metta tamlu better tik b'dal-mod, ġuri ma'uda b'dal-mod, miġiġ da' se' kessa, mux vitali għan jiduħek. Mela, patata pratikament, għamdet il-sirem, għan sit, il-ċejjex, zarum, jgħarġu, nkomplu saru il-mod. Pero s-sak jgħam jgħan nkompli għal-dej daqxej b'dal proċess, naħseb il-ħabib tija jgħirin, wasal ximkien. Ija, ta' għandi daqxej naffariet preparati għal mux ħazina u dim, għalix għandi l-taħlita tal-ħxejjex, dikka għarajtu n-l-ewel nibda naqlija biftit zejt taż-żebbuġa u daqxejn tgħum. Kif ukoll użajna l-ginger frisk, qedtilkom li iktar tard issa nimmarinaw is-salamun, però ħabba l-ħin li tieħu l-aġina biex tiżviluppa qabel insajruha, ħan urikom malajr din l-aġina li għandi preparata likom illum. Hawnhekk għandi 500 gramma ħa ngħidilkom eżatt għax dawn l-affarijiet niddejjaq nitfaħħhom għal saqajhom. Għandi 500 gramma tqiq plain, għandi marfa ħmira, kif ukoll għandi 40 gramma zokkor, 40 gramma xaħam, lard, xaħam, minix qed nużaw butir u mhux qed nużaw xi marġerin, importanti għaliex jagħtikom dik it-toma iktar tqarmeġ fl-aġina. Marfa żejt taż-żebbuġa li tina elastiċità u mbagħad daqsxejn melħ madwar marfa melħ u għandek 250 ml bej wieħed u ieħor ilma fietel u ħallejni hija tistrieħ. Dik ilha tistrieħ hawnhekk għal madwar tliet kwarti siegħa. Tit inqas minnek mela. X'jiġifieri ngħid? Xej, tkellem ċali. Jaffew li l-mikrofon jaħasrej nittaf qalbi. Jaħasrej du li tixelu li. Madnik ġifiri li. Le, ma rritnej ċej bija. Ma rritnej ċej u. Mela, daqxajn tkiq fuq il-mejda. Iħaġina morbida ħafna u elastika ħafna. Ħallejn jgħat inaġen fil-magna għal madwar 5 minuti. Umbat tattija kifettilkom u tħallu għatuq daqxajn. Issa, tali jett namelu, ma tatmurru b'daw il-bars ġo sqallija. Taraw daw il-tip ta' counters illi jkunu b'dawn il-rosticċerija, taraw jkollhom il-tabella rosticċerija. Pratikament jkollhom dik li jsejħu la ċipollina, tkun mimlija bil-basal fil-qalba. Tagħha għandhom oħrajn illi jkunu bil-perżut u l-iskamorse u xi mozzarella li huma ġobnijiet tipiċi ta' dik l-erja tal-Italja. Mbagħad li qed nagħmel illum ħankun qed nagħmel waħda bit-salzet li forsi hija xi ħaġa ftit differenti mhux li qatt ma rajtuha imma mażgur illi ħadd intogħob għaliex ħanqatta strixxi tal-aġina b'dal mod u ħankun qed nuża it-salzet bħala forma biex indawwar l-aġina miegħu. U għandna l-aġina mdawra
ma tsalzet f'dan il-mod li mbagħad l-aġina ta' darba taqbad tintnefaħ għattajni rqiqa wis ibżax. Titranġeruha wkoll. Nagħmluha hekk ara, ħanqatta' waħda naqrusa. Għandna strixxa kemm wiesa u nibdew billi ngerbu l-aġina madwaru. U hekk għandna preżentazzjoni ħer mill-ewwel wieħed. Għandna l-ewwel tip illi xtaqt norikom. Oħra sempliċi, sempliċi sempliċi, klassika. Naqta' wiċċrieki tal-aġina. Kunu pjuttost ġenerużi fl-aġina, tħallux aġina rqiqa. Għalkemm tidu tħalluha terġa' tikber għal dik in-nofsija qabel taħluhom fil-forn, jsiru fi tħin, f'temp ta' 5 minuti jsiru, però ħalluhom jistrieħu daqsxejn qabel tmorru fil-forn. Mela, dawna sempliċi ħafna, dawna huma bit-tadam. Daqsxejn polpa tat-tadam, kull ma tajni hija naqra melħ. Mbagħad inżejnuhom biftit inċova. Żgullew minn ħejħu gost illum bl-inċova. Mhux vera nilos. Mhux nilu ħobba l-inċova. Il-boss ħobba l-inċova. Alright. Biċċa nċova fuqhom hekk ara. U daqsxejn rieqnu. Sempliċi imma klassika. Nagħmlu oħra ta' malajr differenti. Nabdu biċ-ċaġina. U lid-darba naqtaw daqar ikbar. Ħalli s-sen dawru għaballun memli bil-perżut u bil-ġobon ġobja. Għal meta rawni l-aġina mhux ma nħaddimiex imma nibżaliha ħafna. Iktar kemm tħaddimha, iktar tkun terġa' l-ġebbet il-gluteina u tkun diffiċli li tħallik taħdimha. Ikollok terġa' tħallija tistrieħ. Ftakru li taħdmu bil-ħmira u daw l-affarijiet ma tistgħux tħallhom kemm jistrieħu kemm iridu. Inkella tispiċċaw li l-ħmira taqta' u titilfu l-gost ta' aġina bħal din. Mela, l-aġina pjuttost ħoxna. Ħanġibu katerna rikbar, fat rajtu għahlet ma l-imbuba, dik għaliex ma nkunx qed nuża ammont ikbar ta' tieqfu l-mejda. Katerna rikbar, ħanaqtaw disk, inżommu naqra ġobon, anzi, il-perżut l-ewwel, strixxa perżut, ndaħlu ġo fija ftit ġobon, dan il-mod kebuha. Nafsuha ġo l-aġina u nobormuha b'dan il-mod. Ħalli ikollha l-qalba tal-perżut u l-ġobon. U ndawruha b'dan il-mod. Hekk għamiltilkom tliet tipi, verament sempliċi, nista' nivvinta xi tnejn oħra sa dan it-tant, però naħseb li tsar il-ħin biex immorru fuq John. Ejwa, malajr mhux sendum ħafna għaliex il-proċess tista' tgħid li huwa lest għamilna il-marinade bil-yogurt għat-tiġiġ li għamilna wara li stennejna dawk it-tmien sigħat jew mill-inqas kif għadtilkom sagħtejn għamilnihom fuq il-kebab stick kif qed taraw hawnhekk. Tajjeb, u qed nixwhom hawn nigriljawhom fuq grilja sħuna. L-importanti kif għadtilkom qabel 4-5 minuti tippruvawx taqilbuha ma xinkella jeħlu mal-grilja peress li bil-yogurt u jiċċartulkom. Daw qed insajruhom għal madwar 5-6 minuti minn kull naħa, ovvjament xi jkun saru kemm inservuhom. Aħna minn hawnhekk ħanaddu għar-riklami, narawkom minn hawn ftit minuti oħra. Għonek wasalt fl-axħar naqra ta' dar risotto pal mandunajtu assorba pratikament il-likwidi kollha. Tajjeb, u fl-axħar ħanżidlu l-axħar ingredienti li huma il-parmigian
għandi daqxej. Ukoll daqxej lews. Tista' tuża mhux parmiġġan xi tip ta' ġobon maħkuka raw xi xtiequ tużaw, però idealment xi ħaġa b'tom daqxej qawwija. U nżid ukoll dak il-lews tal-aħħar. Nħawdu u nneħħu minn fuq in-nar. Tajjeb wisq mela dak it-tla minn fuq in-nar u se jkompli jinġibed bil-mod il-mod. Hawnhekk tattan palma taraw il-ħxejjex ħadu daqsxejn ta' kulur sabiħ palma qalilna seħibna golden brown ovvjament beda jirreferi għal dak li qed insajru aħna. Ħanqatta ftit flieli ta' dam ukoll. Għanżidhom hemmhekk u għanżid ukoll ftit butter beans. Butter beans forsi mdor jintużawhom ma' xi Jew ma' xi ħobża. Mhux vera. F'dan każ imorru tajjeb ukoll. Ma' xi ħaġa. Ħalli. Jinsew ġil-bażi fija minn kollox. Fija l-patata, fija l-ħxejjex. U kol, ħantuwa, biki naqra. Ta' polpa ta' tadam. Biex iktar u iktar jaqat pala stuffat, tajjeb. Għalli ġdik ħanu zawa għal taħt il-ħuta tagħna. Jinsew xiktar kmini. Il-ħat għamil dik it-taħlita, sikol marrit. Jinġibet, pero ma tiekx iż-żejjed nar. Un servi, għalli mux pratikament jiġi nisu soppa, kun irridu li jibqa daqxej wieqa. Tajjeb, mela, taġen għaddej jahra, dak ftit oħra unneħħu minn hemm, u hawnhekk għandek it-taħlita. Mela, di ħanneħħuha min-nofs. U hawnhekk għandek it-taħlita tal-li għamilt biex ngħaddi l-ħut minnha. Tinsew ħidu fiha l- bajt, tajta ftit ħalib, rajta daqxej maquda, żejjed u ġobon. Mela, ikħan neħjan fuq in-nar, il-għalix ukoll issa, kompli taqqad bil-mod. U għan, li fadal li huwa, naqli dal-ħut, sempliċi, sempliċi. Tajjeb, xi ħaġa li x'bajtu tagħmlu. Intuwa daqxej żejt mhux ħażin. Naqbdu l-ħut minnaħa. U minn oħra. Issa meta għamluxha bħal di idealment ma tħalluħx ħafna wara li taqluh. Nsew x'dija ħajkollha t-toma tal-ġobon fiha nfisha. Tista' wkoll tagħmluha fiż-żejt. Tinqela pratikament fiż-żejt font, ġieri bħal meta taqlu ċ-ċips, tajjeb xi differ fryer. Forse preferejt nagħmel waqt xejn fit-taġen. Kif tindunaw it-texture tagħha il-better mhijiex bħas-soltu ħabba l-ġobon biżidni l-aħna. U anki jew tinqela pratikament jiena li tinxum hija toma ta' ġobon. Toma ta' parmiġġan, anzi. Mhux dak it-toma ta' ġobon ta' xi ċeder jew. Mela, naqli bil-kwit, bil-mod il-mod, ngħajra xata xejn. Temperatura importanti li tkun daqsxejn sħuna li x'inkella tispiċċaw tixrob ħafna żejt. Tajjeb beda tagħmlu xi ħaġa tat-tip, palma qed taqlu ċ-ċips, hija xi ħaġa bażika, taqbdu xi tefgħu it-toqlija ġo żejt temperatura baxxa. Naf li ħafna minnkom jibżgħu l-għaliex joqgħod itajjaru jimlaw ilmem. Però jerkun hemm dawk it-tewxi tiriet u timsaħħhom milli ż-żejt kollu ta' xottaġen jispiċċa jassorbih li kelli ħatiklu intom. Tajjeb mela minn għandi għal ansih bjerin. Berek li x'nagħmel illum ta' tħalt niċċajta u naqbad li.
kellix nagħmel u ntfajt inqatta u mnallatax ma kontx il-laħaq. Hawnhekk fil-fatt. Hawnhekk quddiemi qegħdin taraw dik l-għażla li għamiltilkom bl-għaġina għal arrostiċċerija Siċiljana. Isma, jiena jkolli nammetti li fejt idħol l-għaġina maestro. Minħobbhom dawn l-affarijiet. Maestro. U għamilt dawn ta' malajr, ma tgħidkom ma semejthomkomx qabel, mbagħad ftit mill-xejjex li kelli moqlija stess. U zajt ftit mil-ġobon, tajt ftit origano u għalaqtom b'dan il-mod. Ħanorikom bil-kamera. U għamilni jom da' tip ta' pockets bil-ħaxix. Dawk qegħdin jistriħu ftit, idealment ħallu għom dik in-nofsija jistriħu qabel issajru għom, kista' jkun motin u l-bot minn xi draft, minn xi rieħ, għaliex inkalli jagħmlulkom skorċa. Ħabbat bajda u sbaħnihom b'daqsxejn bajda mħabta, minnhom żejnthom bl-origano, minnhom b'xeħwa wara oħrajn u minnhom bi ftit ġunġlin. Mela. Ħalli nispiċċaw riċetta tal-ġin. Sa dattant jiena kontrolitkom dak il-pakket ta' ġin ismar, il-whole grain pasta, edha tali, dal-waqt wasalna biex nsaffuha. Hawnhekk għandna il-ħxejjex li qattajna Julien, tiftakar kemm kien il-numru nil. Ija 7,811. Xi l-ottu. Ej, żatt għala. Ħaġrak lil mamma kienet taġi. Ħanżid ftit ħawarja bi ftit. Friski jekk varjet xi 4,500. Għanżid ftit ħawar friski. Għanżidu l-kappar. U koll. Mbagħad ħandur biex nimmarina s-salamun. Salamun ħanħallih irqiq ħafna, namlu f'istrixx irqaq ħafna. U hawnhekk għandi taħlita b'tombiet daqsxejn differenti billi nħobb is-soltijin għaliex użajt anke soy sauce fiha. Ħanuża wkoll il-meraq tal-lajm. Għandi t-sokkor, għandi l-ilma u użajt daqsxejn ħall. Xi red wine vinegar jew xi sherry vinegar jagħmel tajb ħafna. U mbagħad ħanibda nqatta' l-istrixxi tas-salamun frisk. Dawna nil kemm il-darba nfasizza s-salamun m'hemmx għalfejn li jsajjer xi well done, anzi, pjuttost b'mod frisk jittikel, allura jekk inħalluh imqatta' irqiq ħafna jimmarina f'dan l-likwidu. Għandu jisir 50 sekondi. Qed inqatta' vera strixx irqaq. Li ħankun qed nagħmel lansaffi l-għaġin inħaltu f'din it-taħlita ta' ħxejjex li għandna hawnhekk immarinat is-sanka bil-kappar u bil-ħabaq u mbagħad ħanservi dawn l-istrixxi ta' salamun immarinati fuqu bħala dekorazzjoni kif ukoll bħala kontorn biex jkun dawn il-platt. Pratikament dik hija r-riċetta min-naħa tiegħi li qed nistenna issa li jisir l-ġin u nistenna wkoll illi anka il-ħin għall-rostiċċerija għal dawk il-ġina speċi ta' pizzets jitlu jisiru fil-fon. Tiddejqux, ħanerġa' nagħtikom dan il-ħint, tiddejqux tużaw ix-xaħam f'din it-tip ta' ġina. L-ammont ta' xaħam huwa vera minimu minn għalija xi 40 gramma kull ma kien. Ma nofs kilo tqieq. Però d-differenza li għamil ix-xaħam meta tużaw ġolaġina Taljan jgħidu lu strutto jekk tkunu tfittxu xi riċetta bit-Taljan, issibuha miktub. Jużaw strutto u olju d'oliva. Użaw dak it-taħlita bejniethom u l-ġina tiġikom verament tajba. Jagħmel tep ukoll, sfortunatament iva x-xaħam, jekk tkunu din tagħmlu l-ġina tat-torti, l-ġina tat-torti jekk tagħmluha nofs xaħam u nofs butir, tiġikom iktar. Bl-Ingliż jgħidu għażbit. Frejabil, Frejabil, ekk, dik li titfarrak inti u tikola. Dik it-tip ta' ġina. Meta kollok anke daqsxejn il-butir tajjeb ukoll. Il-butir għalija huwa ċampjena x'il-butir idub, literalment is-sħana tal-ġisem hija biżżejjed biex il-butir idub. U dik hija differenza ta' meta tiklu għaġina magħmula mill-butir u meta tagħmlu għaġina magħmula mill-marġerina. Mhix għax il-marġerina hija xi ħażina, imma huma sempliċement gosti u idejat. L-importanti ma tikollix kuljum. Ekku ġon. Għax jiena naf waħda qed issemmi l-marġejn, ovvjament il-bilanċ f'kollox irid ikun. 100%. Da mhux se teħxin billi tiekol pasta jew xi ħaġa li tħaxxen, però on the other hand, laqas ħadd irqaq jekk tiekol sal-ed wieħed. Ġifieri wow. Importanti Għattakta filosofija għawija kien għaddi. U le, mux filosofija. Jiena naħseb li tkun trid tagħmel nofs u nofs. Jiena naħseb tiekol kuljum. Pratikament naħseb x'tiġi dik. Għalhekk tfajtuni fin-nofs li li. Hybrid tiġi. Le, dik mhux hybrid tiġi, dik ħafna. Bilanċi. Bilanċi, mhux il-bilanċ kollox.
Nibbilanċja fuq l-ilaw jiena rox fadallu ġon. Nibbilanċja fuq, għara ġan. Mela, ħanibbilanċja fuq l-ħelu issa għek. Mela, għawek ħanamlu podina tar ross bl-Inglis nsibu bħala pudding. Din se tkun reċetta ħelwa, ħanużaw ir-ross ovvjament. Anka tistgħu tużaw ross li forsi jekk tkunu għallejtu ħafna ross u jkun fadilkom. Flok tagħmluh jinna forsi tagħmluh ikla oħra, tistgħu tagħmluh deżerta għal wara forsi ikla ross. Hawnhekk ser nużaw ir-ross diġà molli hawnhekk, sajjartu għal madwar 20 minuta sakemm nixef l-ilma u ser nitfgħuh fil-kazzola hawnhekk għal fuq in-nar. Mela. Miegħu ser inżidulu. Ser inżidulu ftit ħalib. Għandkom kif qed taraw fuq l-screens tagħkom għandkom ir-riċetta u bil-qisien li għandkom bżonn. Mela, mal-ħalib ser nużaw hawnhekk xalna n-nar. In-nar irid ikun medju ma jaħraq ħafna għax inkella naħarqu l-ħalib u ma jiġix toma tajba. Mela, wara li ntfgħu il-ħalib. Issa wkoll kif għadtilkom tistgħu tużaw ir-ross li tkun diġà għallejt. Issa inti tgħid li jisma' jiena x'inna l-ross nitfgħu l-melħ. Ma jimpurtax għaliex dawn dak in-naqra melħ dejjem tagħmel tajjeb mal-ħelu għaliex. Kważi kull riċetta ta' kejk li tara. Eżatt, teżalta t-tomiet. Għax x'in forsi dak li kun tgħidlu tfal il-ħelu l-melħ. Infatt, John, jiena meta nkun qed naħdem il-ħelu kultant Ninkwieta jew nuża but il-miela. Iva, anka jien. Qas niddejja. Iva. Ovvjament imbagħad jekk kun ħadd titfa' xi ftit melħ toqgħod attent. Le, biex ma titfa' nelliminah mir-riċetta. Nelliminah, eżatt. Issa f'dal każ jiena ma tfajtlux melħ malli għollejtu ħa nżidlu ftit melħ issa. Ovvjament ħafna qgħu ftit, jiġifieri għax imbagħad ħafna jagħmel toma ħażina. Mela, wara li tfajna l-krema u l-ħalib ser inżidu t-sokkor. Mela, nħawdu issa hawnhekk nisperaw li jiftħalna jilħaq jibda jola biex norikom eżatt hemmhekk waqqajna ftit. Għaliex il-kazzola hija naqra żgħira wkoll. Mela, magħhom ser inżidu ftit vanilla. X'inhu l-proċess eżatt, John, li ħadd tkun qed tagħmel? Mela, l-proċess bħalissa li ser nagħmlu hu. Qed inżidulu l-likwidu miegħu biex imbagħad inħallu tek u jibda jaqdilna ftit. Dan ser inħalluh tek għal madwar 20-30 minuta skont kemm tkun tridu jintefaħ ir-ross ukoll. Imbagħad fl-aħħar importanti li ma nitfgħux waqt it-tisjir ser inżidulu ħanurikom hawnhekk. Ser inżidulu isfarta bajda, importanti ma nitfgħux ma t-tisjir għax kif qalli seħibna Aron inkella tiġi. Scrambled, do? Tiġi scrambled. Scrambled. Ovvjament nkunu għamilna bil-Malti froġa. So xin nitfgħu. Kif? Il-veru sa' nistgħu kelma. Eżatt, oh, dik il-kelma. Mela, issa ser inżidu ftit sultana sukoll waqt li jkun qed isir. Imbagħad x'in ikun sar ser nitfuh, ser nitfgħu ftit butir. Imbagħad nħawduh tajjeb u nżidulu l-isfar tal-bajda. Imbagħad fl-aħħar inservuh biftit kannella fuq li ser nurikom ovvjament iktar tard x'in inservu. Issa ser inżid is-sultanas. Issa f'dal każ peress li bil-ħin limitat għadu ma fetaħx jagħli, jiġifieri li tkun ftit paċenza sakemm jiftaħ jagħli. Malli jiftaħ jagħli nbaxxu l-fjamma u nħalluh tek. Importanti ma ntuħx naroli għax naħarqu kollox. Mela. Tħawwad regolari naħseb. U tħawwad regolari wkoll. Dan dan sokkor. Anzi inti tuża kazzola tajba. Hawnhekk użajt kazzola naqra żgħira jisniet insajjar tal-pupi. Eżatt, jogħġbu attenti. Toma tal-ħalib maħruq qod juża. Għalhekk importanti li malli jiftaħ jagħli tbaxxulu. U jevitaw daw il-borom ikun il-iħri l-iktar li qabbaċ. Ekku. Mela, mistenna u ftit paċenzja naħseb minna ħatijaj, ximisna Steve. Edverts, mela, naddu għal-reklam niltaqgħu minn hawn ftit minuti oħra. Kif tistama? Tikolx. Eżatt. Għanejt li għakaxat nara da għara tijak. Kif tista ma? Tikolx. Tikolx. U l-ewel li ma tikoli?
Line. Mxieku, jew xi għalina. X'għamilt hawnhekk? Hemm huma r-rostiċċerija Siċiljana. Tiftakru għas għallija Katanja kemm morna fil-bavur. Kemm inna ma mmorru. Issa mhux taħsiblu għal-waħda jħassra. Issa nerġgħu mmorru taqta. Nerġgħu mmorru. Ma dak biex hekk nfakkrukom illi meta konna nsifru, konna niklu daw l-affarijiet ukoll meta nsifru. Mhux vera ngħid. Mbagħad hemmhekk għandi dik l-insalata friska jien. Kolla ħxejjex, kien fija 700. Nsejtu. U salamuni marinatni. Isma, jina mbagħad mort għal xi ħaġa iktar għadni naħseb fix-xitwa dak il-risotto tal-barli bit-tadam u l-lews. Kemm hu ġobni. U l-parmiġani jeħek, għandu tomra daqsxej ta' tadam qawwija. Mbagħad fuq naħa l-oħra għamil dak il-ħut moqli fil-bajt u ġobon parmiġan. U dik it-taħli tagħmek bil-patata ħelwa, fażola, speċi ta' kappunata stil differenti. Inti ħabib tagħna żgur. Minna ħatija għamilt it-tiġiġ għamilnihom kebabs bil-marinar tal-yogurt, tal-Greek yogurt, ma xista nibdew bismin tal-barbecue su. Kif ukoll imbagħad għamilna ross, għamilna pudina tar-ross, rice pudding, għamilnilu ftit kannella fuq. U żejjinni biftit lews madwaru. Tajjeb ħafna. Esma, jiena ma nafx, però ikoll nerġa' nara daw ir-rotisserie, naħseb nhar il-ġimgħa, tinsew nhar il-ġimgħa ndersu terġu taraw il-programm kollu tajjeb. Taf jew ma tafx? Ċertu, għadi. Ċertu, għamel, għamel nhar il-ġimgħa fis-seba' unos. Nhar il-ġimgħa fis-seba' araw fuq TVM2 u terġu taraw. Min qed li fis-seba' unos biex jaqbżu l-biċċa tiegħek itlu fuq ir-rotisserie. Iva, jem zon ti do għataw l-uqtar me ta' jitkellem. Kbib ta' għana narawkom, ġimma d-dihla, srat ta' għana narawkom.